Wara iż-żewġ co-options u wara li tħabbar li l-Ministru għall-Finanzi wara rakkomandat biex jinħatar Gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta, il-Prim Ministru Robert Abela llum wettaq Bidliet Fil-Kabinett immexxi minnu. Fi stqarrija l-Gvern qal li l-bidliet ikomplu jikkaratterizzaw il-Kabinett bħala wieħed ta' talentu maqut, b'element qawwi ta' żgħażagħ u bil-parteċipazzjoni tan-nisa kollha fil-Grupp Parlamentari tal-Gvern. Il-prijorità tal-Prim Ministru f'dawn id-deċiżjonijiet kienet li l-pajjiż ikompli mixi b'saħħtu l-quddiem billi jwettaq iktar bidliet u riformi li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Għawdxin u l-Maltin. Il-Gvern qal li f'diskussjonijiet produttivi li kellu mal-Ministri u s-Segretarju Parlamentari, Dr. Abela enfasissa l-bżonn li l-Gvern ikompli jwieżen lil dawk l-aktar li għandhom bżonn, isaħħaħ ix-xogħol u joħloq klima ta' investiment u jħejji lil Malta għall-futur. Saħaq li dan huwa l-Kabinett li jista' jkompli jindirizza u joffri s-serħan il-moħħ lill-familji, lill-ħaddiema u n-negozji għaliex huwa l-Kabinett li huwa kburi b'dan il-pajjiż u li jemmen fil-poplu tagħna. Intant Glenn Mikallef inħater bħala kap tas-Segretarjat tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru minflok Rajt Karwana li huwa l-Ministru għall-Finanzi u x-xogħol. Dawn huma l-Ministri fil-Kabinett: Robert Abela, Prim Ministru; Chris Fern, Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa; Evarist Bartolo, Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej; Michael Farrugia, Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva; Owen Bonnici, Ministru għar-Riċerka, Innovazzjoni u l-Koordinazzjoni tal-Istrateġija wara l-COVID-19; Jose Herrera, Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali; Carmelo Abelo, Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru; Ian Borg, Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali; Michael Falzon, Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal; Edward Zamit Lewis, Ministru għall-Ġustizzja, l-Ugwaljanza u l-Governanza; Anton Refalo, Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt, l-Ikel u d-Drittijiet tal-Annimali; Rodrigo Gartes, Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali; Justin Karwana, Ministru għall-Edukazzjoni; Silvio Xkembri, Ministru għall-Ekonomija u l-Industrija; Giulia Farrugia Portelli, Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-ħajja; Aaron Farrugia, Ministru għall-Ambjent, it-Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar; Clint Camilleri, Ministru għall-Għawdex; Byron Camilleri, Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi; Clayton Bartolo, Ministru għat-Turiżmu u l-Protezzjoni tal-Konsumatur; Miriam Dalli, Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli; u Clyde Karwana, Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol. Dawn huma s-Segretarji Parlamentari fil-Kabinett: Stefan Zrinzo Azzopardi, Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru; Rosjan Kutajar, Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet Ċivili u r-Riformi fih dan il-Ministeru għall-Ġustizzja, l-Ugwaljanza u l-Governanza; Clifton Grima, Segretarju Parlamentari għall-Isport, Rikreazzjoni u l-Organizzazzjonijiet Volontarji fih dan il-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja; Chris Saġu, Segretarju Parlamentari għall-Kostruzzjoni fih dan il-Ministeru għall-Ambjent, it-Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar; Alex Muscat, Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet fih dan il-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi; Dejo De Battista, Segretarju Parlamentari għall-Protezzjoni tal-Konsumatur u l-Indafa Pubblika fih dan il-Ministeru għat-Turiżmu u l-Protezzjoni tal-Konsumatur.